Fis-sena 870 wara Kristu, l-Arab ħadu l-kontroll tal-Gżejjer Maltin. L-ismijiet bħal Malta, Għawdex, Kemmuna, Imdina u Żurrieq huma ismijiet semitiċi, jiġifieri ġejjin mill-Arbi. Fil-fatt kienu l-Arab li tawna dawn l-ismijiet. Bil-mod il-mod min-naħa ta' fuq tal-Ewropa bdew neżlin soldati u kavallieri Normanni. In-Normanni għall-ewwel kienu jissejħu Vikingi u ġew min-naħat tan-Norveġja u tad-Danimarka. Huma niżlu Franza fejn saru jissejħu Normanni u għexu fuq l-art li għadha tissejjaħ Normandija sal-ġurnata tal-lum. In-Normanni komplew neżlin lejn in-naħat t'isfel tal-Italja fejn insibu li bdew jirbħu gwerra wara l-oħra kontra l-Arab u l-Biżantini. F'din ix-xandira qasira se naraw kif wara 221 sena ta' ħakma Arbija fuq Malta, in-Normanni immexxija mill-Konti Ruġġieru ġew Malta minn Sqallija u rebħu lill-Arab. Wara din ir-rebħa, in-Normanni bdew bil-mod il-mod imexxu lil Malta biex finalment ikollha reliġjon, kultura u drawwiet li jixbħu lil dawk Ewropej. Hekk nistgħu ngħidu li minn wara l-miġja tal-Konti Ruġġieru, il-Gżejjer Maltin bdew dejjem iktar jintrabtu mal-kultura Ewropea. Għaliex in-Normanni ġew biex jieħdu l-Gżejjer Maltin taħt idejhom? Ħarsa lejn din il-mappa turina kif in-Normanni firxu s-saltna tagħhom fiċ-ċentru tal-Baħar Mediterran. Fi Sqallija, il-Konti Ruġġieru u n-Normanni kienu qegħdin fl-aħħar ta' gwerra kontra l-Arab. Sqallija kienet kważi mirbuħa kollha min-Normanni. Billi Malta tinsab f'nofs il-Baħar Mediterran, hija importanti bħala ċentru għax minna jistgħu jintlaħqu ħafna postijiet oħra kemm fl-Afrika ta' fuq kif ukoll fl-Ewropa t'isfel. F'dak iż-żmien il-Gżejjer Maltin kienu maħkuma mill-Arab ukoll, allura il-Konti Ruġġieru biex ma jħallix periklu għas-saltna Normanna ġie jattakka lil Malta biex jieħu lil Malta minn taħt idejn l-Arab. Il-Konti Ruġġieru niżżel żwiemel u soldati Normanni fuq Malta biex jipprova jirbaħ lill-Arab. Dak iż-żmien il-belt ewlenija kienet l-Imdina. Għall-ewwel l-Arab kienu se jiġġieldu u jirreżistu, imma n-Normanni kienu ġellieda tajbin u mħarġa sew fil-ġlied. Il-mexxej tagħhom, il-Konti Ruġġieru, kien qatt ħajtu jiġġieled lill-Arab li kienu l-edewwa tal-insara. Milli jidher il-Konti Ruġġieru irnexxielu jittrikkja lill-Arab biex dawn sabu lis-soldati Normanni wara l-bibien tal-Imdina. Meta l-Arab raw il-qawwa tan-Normanni malajr ċedew. Sar ftehim bejn il-Konti Ruġġieru u l-ħakem Arbi ta' Malta li kien jissejjaħ il-Qadi. Permezz ta' dan il-ftehim il-ġlied waqaf. Dan il-ftehim sar taħt tinda barra l-belt tal-Imdina. L-Arab ċedew Malta lin-Normanni. Wara dan il-ftehim, in-Normanni rebħu lil Malta u daħlu l-Imdina bla telf ta' żmien. Aktar tard in-Normanni ħadu wkoll taħt idejhom il-Gżira ta' Għawdex minn fejn ħadu ħafna affarijiet li kienu jgħoddu għalihom. Minħabba li l-Konti sar il-ħakkiem il-ġdid ta' Malta, missirietna u l-Arab ftehmu mal-Konti Ruġġieru li kull sena jibdew imorru Sqallija u jħallsu dak li jgħidulu il-ħaraġġ. Il-ħaraġġ kien jitħallas bil-fidda. X'kienet tfisser ir-rebħa tal-Konti Ruġġieru fuq l-Arab?
x'kien l-effett ta' din ir-rebħa Normanna fuqna il-Maltin. Tajjeb nifhmu li Malta minn dejjem kienet maħkuma minn xi qawwa barranija. Insemmu xi ġnus li ħakmu fuqna fil-passat. Qabel in-Normanni pereżempju ħakmu fuq il-Gżejjer Maltin il-Feniċi, il-Kartaġiniżi, ir-Rumani u l-Arab. Wara n-Normanni ħakmu fuqna mbagħad il-Kavallieri ta' San Ġwan, il-Franċiżi u l-Ingliżi. Nistgħu ngħidu għalhekk li fl-istorja ta' Malta nsibu sensiela jew lista twila ta' ħakkiema barranin. Bir-rebħa ta' Malta min-Normanni, ir-reliġjon Nisranija bdiet trabbi eruq sodi ġewwa Malta. Il-kultura u d-drawwiet tagħna bil-mod il-mod bdew isiru jixbħu lill-kultura u lid-drawwiet tal-Ewropej. Kif taħseb li ħassewhom in-nies li kienu jgħixu Malta dak iż-żmien meta l-Konti Ruġġieru rebaħ lill-Arab f'Malta? Tista' timmaġina kif kont tħossok kieku int bil-miġja tal-Konti Ruġġieru? Għal żmien twil in-nies li kienu jgħixu Malta dak iż-żmien kellhom lingwa u drawwiet bħal dawk tal-Arab. Fis-sena 1091 wara Kristu mbagħad ġew in-Normanni. Probabbli ħafna nies li kienu jgħixu hawn tħawdu u ma kinux jafu x'se jaqbdu jagħmlu. Ċertament, il-Maltin bdew jagħmlu ħafna kummerċ ma' Sqallija u man-naħat t'isfel tal-Italja fejn in-Normanni kienu jaħkmu wkoll. Importanti nifhmu li għal żmien twil wara l-miġja tal-Konti Ruġġieru f'Malta, l-Arab ma tkeċċewx mill-Gżejjer Maltin imma baqgħu jgħixu hawn. Imma issa wara ħakma ta' aktar minn 200 sena bil-mod il-mod bdiet tonqos l-influwenza Qarbija u minflok bdew deħlin ħafna drawwiet mill-Ewropa. Iktar ma beda jgħaddi żmien, iktar u iktar il-Maltin bdew idaħħlu drawwiet u tradizzjonijiet Ewropej.